L-ewwel ħaġa mill-li nisma' meta xi ħadd ġdid jiltaqa' miegħi jgħidli jiena taf kemm naf affarijiet. Jien Nikol Ħelti jien nara l-videos, jien naqra ħafna websites, jiena kieku nista' nikteb biografija, nista' nagħllem kważi fuq in-nutrition. Imma jgħiduli wkoll li nibqa' lura milli nagħmilhom l-affarijiet, isli naqra kemm naqra tal-għan ma nagħmel xejn minnhom. U fil-fatt jiena ngħidilhom isma' kieku inti mqar taf 1% ta' dawk l-affarijiet. Imma tagħmel 1% aktar, tagħmel 1% iktar milli qed tagħmel illum, ara x'avvanzi tista' tagħmel, x'jiġifieri. Mela ejja ngħidu, ħanġib eżempju bija, illi jiena tallimt illi għall-mod tal-kelma mhux idea tajba ħafna li niekol ħafna fetz u ħafna carbs fl-istess ikla. Imma l-aħjar illi pereżempju jekk ħanieħu l-fetz jew ħanieħu l-carbs, kemm jista' jkun nisseparhom minn xulxin bħala ħin tal-ġurnata. Għaliex, għax kif kellimna f'videos tal-passat sabu, illi meta nieħdu high carbs u high fat, dawk huma tnej sorsi ta' enerġija u l-ġisimna isiba komda illi jgħid alright mela jiena li nagħmel huwa illi nistorja aktar xaħam għax għandi żewġ sorsi ta' enerġija qawwijin, allura nista' inżomm ftit minnhom għal meta niġi bżonn. Issa, jiena dik nista' nitgħallimha u ma napplikajiex. Jew kan nista' ngħid isma' rajta ħa nipprova. Ħa nagħmel ġimagħtejn nipprova nissepara l-fetz mill-carbs. Ħalli nara daqsxejn jekk hux ħanagħmel xi tip ta' ġid jew le, ħa nara daqsxejn il-qomos, jekk jagħmlu xi differenza ħa nara l-ġinsijiet. Nista' ġib eżempju ieħor. Ngħidu waħda mill-videos tallimt illi l-aħjar nagħmel nofsija exercise intensiva. Ħa nara jekk hux vera mhux billi jgħid grasso illi wara s-session inkun iktar enerġetiku flok iktar għajjien u mirtluq. Ħa nara jekk hux vera naqqas forsi minn dak il-ġuħ żejjed. Ħa nara jekk biżmien nibdiex anka nara l-qalzi li tiġini aħjar. U illum fuq l-iskrin qed taraw xi ħaġa li hija pjuttost interessanti. Intom tafu b'tobba illi jpejpu? Ħafna minnkom ħajdu li iva. It-tobba ma jafux illi mhux ideali li aħna ma npejpux, pereżempju dawk il-ftit tobba illi jpejpu dax naf il-mhux kollha alla ħares. Imma ma jafux dawn allura qatt ma tagħlmu illi sigaretti ħażin. X'hi differenza? Differenza hija bejn x'taf u xi twettaq. Jekk dawk l-istess tobba, tajjeb, isibu l-iżvok tagħhom f'xi ħaġa oħra, bħal ngħidu aħna, pereżempju jsibu iktar exercise intensiv. Għal-mod tal-kelma jitalmu jirrelassaw naqra iktar b'tekniċi, techniques illi illum nistgħu nsibuhom anke minn fuq l-internet. Ma jkollhomx bżonn illi jibqgħu addicted għal dawk is-sigaretti. Issa din hija easier said than done, tax anke fil-fatt huwa approvat illi inti l-aħjar jekk taqta' sigaretti mhux taqbad tgħid ċuh bum, imma tibda qisek tnaqqas minn dik id-doża illi moħħok huwa mdorrija bih sakemm jibda jnaqqas imbagħad gradwalment. Però mhux l-iskop tal-video illum, l-iskop huwa li ngħidilkom isma' l-importanti mhux taf, tajjeb għax it-tobba jafu li s-sigaretti mhux tajbin pereżempju, però huwa x'tagħmel illi ħajħoll u ħajorbot kollox. Niltaqgħu.